Iċ-ċelebrant tal-Qudiesa tal-lejla huwa Father Martin Cilja, MSSP. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Nsellmilkom fil-bidu tal-Ewkaristija, forsi ħafna minnkom ma tafunix, jiena Father Martin Cilja, jiena patri tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. L-ewwel darba tinqadded ġo s-santwarju kemm inni li ġejt hawnhekk, ġejt responsabbli tal-komunità tal-patrijiet tagħna fiż-Żebbuġ. Illum ninaqdu mal-Knisja kollha li tiċċelebra l-Ewkaristija u ninaqdu wkoll mal-Knisja f'Għawdex li l-ġbir kollu li ħajsir fil-parroċċi matul dan il-weekend ħajmur brisq il-popolazzjonijiet tal-Marokk u l-Libja milquta mit-terremot. Nitolbukom tkunu ġenerużi ma' dawn ħutna. Jew għalhekk ħuti biex nibdew l-Ewkaristija, ninaqdu mal-Knisja kollha li tiċċelebra il-jum tal-Mulej, il-jum tal-Ħadd li jibda mill-lejla, narfu ħtijietna biex niċċelebraw tajjeb il-misteri qaddisa. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina. ħajħenna lina Alla li lilna jħobbna, ħajaħfer dnubietna l-lejla u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Għal kull ma għamel magħna l-Mulej nroddulu ħajr u flimkien nistqarru glorja lil Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba, infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, roddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek, Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej ben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħaruf ta' Alla bin il-Missier, inti tneħħi d-nubiet ta' dinja ħennalina, inti tneħħi d-nubiet ta' dinja il-qatt tal-btana, inti qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħennalina, għax inti waħdek il-qaddis, inti waħdek il-Mulej, inti waħdek il-Oli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Missier, inti ġbart il-kelma kollha tiegħek fil-liġi waħda qaddisa fil-kmandament tal-imħabba. Għamel li aħna nħarsu dejjem din il-kelma biex aħna wkoll jistħoqilna nidħlu fil-ħajja ta' dejjem ma' ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għodu bil-qiegħda u nisimgħu il-kelma tagħna. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajja. Fittxu l-Mulej sakemm tistgħu issibuh, sejħulu sakemm huwa fil-qrib. Ħajħalli triqtu l-midneb u l-bniedem il-ħażin femietu. Ħajjerġa' lura għand il-Mulej u jħenna għalih għand Alla tagħna għax hu jaħfer ħafna. Il-femiet tiegħi mhumiex femietkom u t-triqat tiegħi mhumiex triqatkom, oraklu tal-Mulej. Għax daqs kemm huma ogħla smewiet mill-art,
daqshekk ieħor huma triqati il-fuq minn triqatkom u l-femiet tiegħi mill-femiet tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm inwieġbu qrib il-mulej lejn kull min isejjaħlu. Kuljum irrid inbierkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Kbir il-mulej ta' min ifaħru bil-bosta bla tarf il-kobor tiegħu. Qrib il-mulej lejn kull min isejjaħlu. Twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jadab u kollu tieba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma għamel. Qrib il-mulej lejn kull min isejjaħlu. Ġust il-mulej fl-imġieba tiegħu kollha. Twajjeb f'dak kollu li jagħmel. Qrib il-mulej lejn kull min isejjaħlu, lejn kull min isejjaħlu fis-sewwa. Qrib il-mulej lejn kull min isejjaħlu. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Filippin. Ħuti, Kristu ikun imsebbaħ fil-ġisem tiegħi, sew jekk ngħix u sew jekk imut. Għax għalija l-ħajja hi Kristu u l-mewt ireb. Jekk għandi nibqa' ħaj fil-ġisem, dan ifisser li għandi nagħti l-frott tax-xogħol tiegħi. X'naqbad nagħmel ma nafx, ninsab bejn ħaltejn. Min-naħa l-waħda nixtieq nintemm u nkun ma' Kristu li jkun ħafna aħjar għalija. Min-naħa l-oħra jekk nibqa' ngħix fil-ġisem ikun ħafna aħjar għalikom. Ħaġa waħda ngħidilkom, ġibu ruħkom kif jixraq lill-Evanġelju ta' Kristu. Il-kelma tal-mulej. Mulej, iftħilna qalbna biex nifhmu l-kliem ta' ibnek Ġesu Kristu. Il-mulej ma'kom. Mill-Evanġelju skont San Mattew. Ġesu qal id-dixxipli tiegħu din il-parabola. Is-saltna ta' smewiet tixbaħ il-wieħed sit li ħareġ filgħodu kmieni biex isib in-nies tax-xogħol u jħaddimhom fil-għalqa ta' dwieli tiegħu. Ftiem ma' xi ħaddiema b'dinar kuljum u bagħthom l-għalqa. Ħareġ ukoll madwar it-tielet sigħa oħrajn qegħdin fil-pjazza bla xogħol u qalilhom morru intom ukoll fil-għalqa u nagħtikom li jkun ħaqkom. U marru. Reġa' ħareġ għal xi 6 sigħa, imbagħad għal xi 9 sigħa u għamel l-istess. Għal-ħabta tal-11 sigħa reġa' ħareġ u sab oħrajn qiegħda u qalilhom għaliex qegħdin hawn il-jum kollu ma tagħmlu xejn. Qalulu għax ħadd ma qabadna. Qalilhom morru intom ukoll fil-għalqa tiegħi. Għal-filgħaxija mbagħad sit il-għalqa qal lill-prokuratur tiegħu. Sejjaħ il-ħaddiema u ħallashom. Ibda minn dawk li ġew l-aħħar
u spiċċa b'dawk tal-ewwel. Ġew dawk li daħlu għax-xogħol fil-11 siegħa u ħadu dinar kull wieħed. Ġew tal-ewwel u stennew li ħajrċievu iktar. Imma wkoll ħadu dinar kull wieħed. Huma jitħallsu qabdu jgemgmu kontra s-sit u jgħidu dawn tal-aħħar siegħa waħda għamlu u inti qishom bħalna li tabbejna bil-pis tal-jum u bisħana. Qabes is-sit u qal lil wieħed minnhom: ħabib, minn xejn ma nqastek jien, mhux b'dinar ftemt miegħi, ħuli jmissek u itlaq. Lil dan tal-aħħar irrid nagħtih daqskemm tajt lilek. Ma nistax nagħmel irrid bi ħwejġi jien? Jew qed tgħir għax għandi qalbi tajba. Hekk tal-aħħar jiġu l-ewwel u tal-ewwel jiġu l-aħħar. Il-kelma tal-mulej. Forsi waħda mill-iktar affarijiet fil-ħajja li taħdem hija l-boomerang, dak li inti tibgħat tirċevih lura. Veru? Jekk tkun għammil jitqamlu miegħek. Jekk tkun ġeneruż, ikunu ġenerużi miegħek. Mhux dejjem, ma ħafna drabi. Fil-ħajja hemm din ir-regola li aħna niżraw madwarna ambjent u allura mbagħad naqtaw dak li niżraw. Jekk tiżra ħbiberiji, issib il-ħbieb. Jekk tiżra r-rabja, lejra, il-mibeda, issibhom jiġru warajk. Aħna niltaqgħu hawnhekk kull nhar ta' Ħadd, il-komunità tiltaqa' biex tisma' l-kelma t'Alla biex kull darba nirċievu biċċa oħra ta' kif għandna nkunu insara. Ġifieri timxi wara Kristu Ġesu. Il-ġimgħa l-oħra smajna lil Pietru jgħidu fuq il-maħfra. Xi kemm il-darba jrid jonqosni ħija biex jien naħfillu? 7 darbiet. U Ġesu qallu mhux 7 darbiet sabiħ, għadek ma bdejtx għal 70 darb. Aħna kuljum, kull nhar ta' Ħadd nirċievu biċċa oħra mill-programm tal-ħajja nisranija. U din il-paraboli għandna llum insibuha biss fil-Vanġelu ta' San Mattew. San Mattew li jitkellem dejjem fuq l-għalqa tal-mulej, il-għalqa ta' dwili. Ġesu Kristu li jgħidilna li hu id-dilja u missieri il-bidwi. Il-Vanġelu jimpressjonani kif huwa mimli b'ħafna mistoqsijiet. Aħna nimmaġinaw li Alla iwieġeb il-mistoqsijiet tagħna. Ma fil-verità l-Vanġelu mimli kollu mistoqsijiet. L-ewwel kelma li jgħid li bent Alla fil-Vanġelu ta' San Ġwan hija mistoqsija. Tafu x'inhi? Ġudan ġie mis-sema u l-ewwel kelma li jgħid wara 30 sena jisma' l-ewwel kelma miktuba li għandna ta' Ġesu hija xi tridu? Lil min qegħdin tfittxu? U llum ukoll qudiemna għandna mistoqsija importanti. Għalfejn qegħdin hawn ma tagħmlu xejn? Taf kemm hawn nies li qegħdin hawn ma jagħmlu xejn? Jokkupaw naqas spazju? Meta kont Malta jiena kont inżur ħafna l-anzjani fid-dar tax-xjuħ. Xi kultant kont immur ċertu homes, mhux kollha ta' assolutament, imma ċertu homes qishom hemm min jagħmel ħajtu kollha jistenna l-mewt qisu jistenna. Forsi l-iktar ħaġa li jistenna x'ħan jiklu f'nofsinhar. Aħna l-ħajja tagħna l-mulej li kull wieħed waħda minna jrid jagħtih missjoni.
L-ar ħaġa fil-ħajja jekk inti tagħmel ħajtek kollha fil-pjazza ma tagħmel xejn. Mhux li taħdem ta' qed nifhem jiena li ssib il-vokazzjoni tiegħek għalfejn qed ngħix. X'inhu l-iskop tal-ħajja tiegħi? Aħna madwarna għandna ħafna nies li huma id-disprati, jiena timpressjonani din kemm hawn nies imdejqa. Ma ħafna ta' f'pajjiżna dal-aħħar xhur kien hemm rata għolja ħafna ta' suwiċidji ta' nies żgħar sal-bniedem jagħmel minn kollox biex jgħix. Imma ħafna drabi għandna dis-sitwazzjoni partikulari li fil-ħajja tista' tiġi f'mument li tħossok li ħajtek hija għal xejn. X'inti tagħmel hawn ma tagħmel xejn. Hija l-ewwel mistoqsija li għandna fil-Vanġelu u l-Mulej Ġesu f'din il-parabola jagħtina l dan is-sit li huwa xbija ta' xi ħaġa oħra li joħroġ darba 2, 3, 4, 5 biex jiġbor nies biex jidħlu fil-għalqa tiegħu. Biex jagħmlu xi ħaġa biex jibu skop għal ħajjithom. U hija forsi l-ewwel kelma li nixtieq ngħid illum, inti għandek skop għal ħajtek għalfejn tgħix. Din hija mistoqsija mill-iktar importanti. Iż-żmien huwa vera qasir. Jien l-iktar ħaġa tgħallimt kemm inni saċerdot hija iż-żmien ta' ħajtek huwa qasir ħafna. Xahar ilu eżatt kont qed nassisti żagħżugħ imut ta' 34 sena. U kull darba li kont inkun ma' ġenbu, il-ħin kollu kienet terġa' titlaq qudiemi il-ħajja qasira. U qasira mhux biex inkunu negattivi, imma biex inti jekk hi qasira ma taħlijiex. Hawn min jaħliha l-ħajja jara t-television, quddiem it-television, hawn min jaħliha jaħdem bil-sinu barra u laqqas jaf għalfejn. Għal-ħajja tagħna aħna rridu nsibu sejħa xi ħadd li jgħidilna ejja aħdem ġola l-qatijie. Aħna nfiqu meta nsibu lil xi ħadd li lilna jħobbna li jtina skop għal ħajjitna. Titilu kelli ħabib tiegħi saċerdot li kellu ħuħ li għadda minn depression kbira u kien qiegħed jieħu l-għajnuna. U dan kien qiegħed ma' professur ma' psikjatra u minnhom qallu fader, qallu ara x'ħad tagħmel importanti, l-iktar ħaġa importanti uħorġu minn hemm ġew. Siblu xi ħaġa x'jagħmel, imur jgħix imkien, imur. U dan il-qassis saqsih lil dan il-psikjatra qallu ma għalfejn biex ifiq irid jagħmel xi ħaġa, qallu fader għalfejn ma nafx imma taħdem dejjem. Meta xi ħadd jibda jgħix għal xi ħaġa joħroġ minnu nnifsu. Aħna għandna bżonn li noħorġu minnha nfusna, li naħdmu fl-għalqa tal-mulej. It-tieni kelma li għandna llum hija kontra l-loġika tagħna. Alla jaħdem dejjem differenti minna. Allu ibda ħallas lil tal-aħħar. Tal-aħħar jiġu l-ewwel u tal-ewwel jiġu l-aħħar. Din hija regola tal-Vanġelu. Kull darba niltaqgħu mal-mulej fil-ħajja tagħna hemm regola partikulari. Xi kultant aħna fil-Knisja għadna nagħlmu bil-merti. Ejt rużarju ħajkollok il-merti, isma' qudiesa ħajkollok il-merti. Dawk ħafna minn oħmerijiet ivventajnihom il-qassisina mhux qed fil-Vanġelu. Il-Vanġelu Alla ma jaħdimx bil-merti, Alla jaħdem bil-grazzja. Alla dejjem huwa serpriża, ibda minn tal-aħħar. U aħna fil-familji tagħna u fl-ambjenti tagħna dejjem hemm nies li huma tal-aħħar. Bħalissa f'pajjiżna għandna ħafna nies refuġjati, ħafna nies li jaħdmu barranin, tmur tikol kważi kulħadd barrani. Jekk ma tkunx taf naqra Ingliż, titolbu soppa u jġiblek lażanja għax ma jifhmekx inti tgħid, mhux vera? Ma ħafna drabi nisma'hom ta' żibel għax tal-aħħar ġibli, ħudli, għamilli. Xi drabi aħna wkoll nitilfu dan is-sens li dawn huma wkoll tal-aħħar, ninsew kemm il-familjari tagħna marru l-Awstralja u kienu huma tal-aħħar. Ġesu Kristu għandu din il-loġika tal-Vanġelu tal-aħħar. Tal-aħħar jiġu l-ewwel u aħna anke fil-familja tiegħek dejjem hemm xi ħadd li hu tal-aħħar. Dejjem.
xi ħadd li nqata' mill-familja, xi ħadd li dak it-trabil dejjem. Aħna normalment tal-aħħar inħalluhom l-aħħar u jlaqtu li jkun fadal. Il-Vanġelu jurina loġika differenti. Il-loġika ta' Ġesu hija dejjem sorpriża. Aħna rridu niskopru il-wiċċ ta' Alla vera u mhux l-immaġni li nibnu ġo moħħna aħna. U l-Vanġelu kull darba naqraw jurina dal-wiċċ ta' Alla li dejjem jaħsadna, mhux ħlas imma rigal. L-ikbar rigal li għandna hi ħajjitna taħħlijiex. L-ikbar rigal li għandna hija l-kapaċità li tħobb il xi ħadd. L-ikbar kapaċità li għandna hija li aħna ma ndurux ġo ċ-ċirku tagħna nfusna. U di l-aħħar kelma li nixtieq ngħid illum. Ettejr għax jiena qalbi tajba. Bil-Grik il-kelma qed torkok għajnek, qed tħares ħażin. Għalfejn il-parabola tal-lum li inna taħsadna? Għax hija kontra l-loġika, aħna fil-loġika tagħna kollox huwa flus u kollox huwa ħlas. Allura kollox huwa pretensjoni, jiena nistenna. Il-Vanġelu llum jgħidilna li huma stennew li ħajkollhom iżjed. Meta tistenna xi ħaġa ma tirċivijiex, tibqa' dejjem diżappuntat. Ġieli ġratilkom? Jekk tmur x'imkien u timmaġina ħajtuk rigal u ma jtuk xejn, tagħmel in-nervi. Jekk tmur x'imkien li ma tippretendi xejn u jtuk xi ħaġa, tiku taf kemm tifraħ. Vera? Ftit ilu kont il-Peru ħdej il-patrijiet tagħna u kont qiegħed f'post u ġiet mara fqira ħafna ma tatna rigal. Għajt iċċassat, kont ma l-isqof tagħna ma' Giovanni u f'daqgħu l-ħin dil-mara fqira toħroġ tagħti lilna l-qassisin u l-isqof laqqas għandha ikeli tittatina niklu u xtratinna soft drink li hemmhekk rari fil-post fejn qiegħed Giovanni ma jixorbu soft drink. Immedjat tagħti xi ħaġa u kulħadd jifraħ. Għalfejn għax il-lena tagħna marbuta mal-expectations li għandek x'qed tistenna. Jekk tistenna li wliedek jiġu jarak kull nhar ta' ħadd u jġibulek kaxxa pasti. U ma jġibulekx tkun diżappuntat. Jekk tistenna li ommok fil-wirt ħadd tħallilek l-art u r-raba u ma tħallilek xejn u tħallilek xi ħaġa oħra, laqas tapprezza l-biċċa l-oħra. Aħna ħafna drabi il-lena tagħna marbuta ma' dak li qegħdin nistennew jew nippretendu. Il-ħajja isa boomerang li titfa' tirċievi, imma l-ħajja wkoll isa siso. Biex nola jien irrid inniżżel lilek. U aħna ngħixu f'din loġika il-ħin kollu. Araw fil-futbol, u min iħobb il-futbol, iktar nifraħ li tilef it-tim tiegħek milli rebaħ tiegħi. Ħaninkik. Li tiġri ħafna aħna fil-mentalità tagħna għandna ħafna di l-mentalità li jien il-ħin kollu nqabbel miegħek. Irrabjat għax m'għandix dar sabiħa daqs toħti, irrabjat għax m'għandix paga daqs sħija. Aħna ħafna drabi nilagħbu din il-logħba u tkissirna din il-logħba. Tikolna minn ġewwa. L-ewwel dnub li għandna fil-Bibja huwa lejra. Kajin għal ħuħ Abel. Għaw min jiret u jriret ħafna imma jibqa' ħajtu kollha arrabjat għal-ommu l-missieru u għal kulħadd għax ma ħallewlux li ried u laqqas biss japprezza l-biċċa li taħ b'xejn. Għalfejn għax nibqa' arrabjat. U din nistgħu neħħlu fiha ħafna nies, jiena saċerdot niltaqa' ma' ħafna nies, jiena Malta kont immexxi komunità kbira, tinduna li weħlu x'imkien baqgħu dejjem diżappuntati u ġieli jkollhom raġun. X'qed ngħid li ma tkunx bir-raġun u jeħlu hemm jgħaddu 20 sena u jibqgħu irrabjati. Il-Vanġelu llum qed jgħidilna biex nidħlu f'loġika differenti. L-ar ħaġa li jkollna f'ħajjitna u kollha għandna iż-żerrija tagħha hija lejra. Li inti tejr, ara dik għandha tfal, u ma tistax kolli tfal, ara dik marret holiday u ma tistax imur holiday, nista' nagħmel ħajti kollha nikkompara mal-oħrajn. U jekk nikkompara mal-oħrajn ma jkollix ħin biex napprezza dak li jiena għandi. Il-Vanġelu llum jagħtina loġika oħra ta' kif tkun nisrani.
M'hemmx għalfejn nilagħbu l-ħin kollu tas-siso biex nitla' jien tinżel int. Biex inkun tajjeb jien irid inkun aħjar minnek. Aħna qegħdin f'dinja hekk. Naraw il-bini li għandna madwarna biex nara l-veduta jien irid nagħti lilek. Mbagħad nindalla x'bena qudiemi xi ħadd ieħor li tell iktar minni, ma nindux li jagħmel tajjiena il ta' qabli. Kemm mi diffiċli aħna li jkollna sens tal-oħrajn. Li jiena mhu ħajħodd li xejn ieħor jekk qiegħed sew. God bless you. Il-Vanġelu llum jallimna l-loġika ta' Alla li differenti mill-loġika tagħna. U jekk nixtiequ nsiru dixxipli ta' Ġesu, għandna bżonn li din il-loġika bil-mod tibda tidħol fil-ħajja tagħna. Inkella neħlu nsiru isna tfal li nifirħu li għandna ħafna toys u laqqas għandna l-ħin nilagħbu bihom. Imma l-Vanġelu llum jagħtina xi ħaġa oħra. Jurina Ġesu il-qalb ta' Alla li lilna l-imdorrijin kollox bi prezz. Ġieli nisma' pritki tal-qassisin aħna anke l-ġenna, immeritat il-ġenna, immeritat il-nantek x'ġenna, dik rigal. Hekk dan il-sens kbir li Alla għandu ktieb joqgħod fil-miżin, aħna għadna ma nafuhx il-Alla. Alla ġi jżurna fil-ħniena tiegħu qed tgħira x'jiena qalbi tajba. U jekk hemm xi ħaġa li lilna tista' tbiddilna u fil-verità ta' minna nsara hija li għalina wkoll jgħidu dak qalbu tajba. L-ikbar kumpliment li xi ħadd jista' jgħid fuqek hija ommi qalba tajba, ma żżommx f'qalba. Ommi tifraħ bil-ġid li jkollu ħadd ieħor, missieri qalbu tajba. Jekk aħna nitlu f'din il-loġika u ma ngħirux għal minnu qalbu tajba, allura nkunu qed ngħixu l-kelma ta' Ġesu. Ixbħu lil missierkom li hu fis-smewwiet, li kapaċi jdaħħal fl-għalqa tiegħu il-ħżiena u t-tajbin. U li kapaċi ikollu loġika differenti li jilqal dawk li ġew tal-aħħar u tal-bidu ma jonqoshomx. Il-tal-bidu tom li wedhom. Imma tal-bidu kienu diżappuntati għax ridu iżjed, għax stennew. Intolbu l-mulej ibiddel l-expectations tagħna biex aħna nfiequ mill-marda tal-egoizmu. Bil-wifqa ejjew nirringrazzjaw il-mulej li dejjem jagħtina il-kelma tiegħu. U ejjew issa aħna wkoll nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Temnu intom falla l-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Temnu f'Ġesu Kristu ibnu wieħed sidna li twilet mill-Verġin imbirka, li bata, li miet, li qam mill-imwiet u li qiegħed fil-lemin ta' Alla l-missier. Temnu fl-Ispirtu Santu fil-mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, jum mweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li jitkellem fom il-profeti. Temnu fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-qaddisin, fil-maħfra tad-dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. Din il-fidi tagħna li niftaħru li nistqarru f'Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Quddiemek mulej aħna llejla nresqu t-talb tagħna, nitolbu l-ewwel nett tal-Knisja, nitolbu għall-Papa tagħna biex il-Knisja twassal dal-Vanġelu li l-Knisja anke f'pajjiżna tkun viċin min qiegħed il-bogħod, min qiegħed l-aħħar. L-Knisja ikollha l-wiċċ ta' Ġesu u tfiq mill-marda li ddur fuq anfisha. Nitolbu. Qegħdin fis-santwarju tal-Madonna tant nies jiġu hawnhekk jitolbu, aħna wkoll ninterċedu għal ħafna nies li jiġu hawnhekk b'qalbhom imweġġa, jiġu hawnhekk bil-mard, bit-tkissir tal-familja, għalihom nitolbu għal dawk kollha li jemmnu f'Marija ta' Pinu, nitolbu. Għalina li qegħdin hawnhekk li kulħadd tibati, kulħadd għandu l-expectations tiegħu, kulħadd weġġa x'imkien. Biex il-mulej fejja il-qlubna ħalli aħna wkoll nibdew naħsbu kif jaħseb Kristu Ġesu. Nitolbu. Fil-qalb tagħna aħna wkoll irresqu t-talba lill-mulej.
ismu mulej nitolbuk it-talb u x-xewqat li hemm f'qalbna bl-interċessjoni tal-Verġni Marija. U għamel li dak li nitolbuk bil-fidi naqalawh minn għandek bl-imħabba bi Kristu Sidna. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna joġob lill-Alla l-Missier illi jista' kollox. Fl-imħabba tiegħek mulej, ilqa l-offerta ta' dan il-poplu li nġabar biex jiċċelebra l-Ewkaristija. U għamel li aħna wkoll insiru nixbħu lil mulej Ġesu li ġie biex jurina l-wiċċ ta' qalb, il-wiċċ u l-qalb ħanina ta' Alla tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Ejjew nerfa' qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewaw xira tas-sew mulej Missier Qaddis. Inti Alla ta' dejjem u tista' kollox. Huwa tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek il-ħajr bi Kristu Sidna il-mulej. U wara li għamil l-imwiet, wara li l-nifsu lill-apostli u ma rifittex il-dawk li kienu tal-aħħar biex jagħtihom l-aħbar it-tajba tal-qawmin glorjuż tiegħu. Għax il-mewt tiegħu teqret il-mewt tagħna. Il-qawmin tiegħu jagħtina l-ħajja ta' bla tmiem. Għalhekk infaħruh mal-anġli, mal-arkanġli, mal-qaddisin u b'ferħ u bil-qalb intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċit. Ismewwiet u l-art unija bil-glorja tiegħek. Jew ħuti f'dan il-ħin aħna nitolbu lill-Ispiritu Santu ibiddel dawn l-offerti. U jekk irridu ninħelsu mill-lejra jew inkella minn dan il-inkollu tqabbel mal-oħrajn tkun l-Ispiritu Santu li fejjaqna. Ibad mulej nitolbuk fuqna u fuq dawn l-offerti l-Ispiritu Santu tiegħek. Qaddis tas-sew int mulej, għajn u bidu ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk l-offerti bil-barka tal-Ispiritu Qaddis tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem tal-mulej Ġesu li bi kmandament tiegħu niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata lina ħal-ħobs, ratti l-ħajr, birek, qasam, taħi d-disċipli tiegħu qal ħudu kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata li. Ekk ukoll wara l-ikla l-mulej ħal-kalċi rat il-ħajr taħi d-disċipli tiegħu qal ħudu jxorbu minnu l-kol
Għax dan hu l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid u jibqa' l-dejjem, dan hu d-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien tal-Mulej Ġesu. Missier nofrulek dan il-ħobs li jtina l-ħajja, il-kalċi li jsalvana u ngħidulek grazzi tal-li jogħġbok tilqana madwar il-mejda tiegħek biex naqduk u mit-ċokon tagħna jitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed li ilna lillum nieħdu sem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Jitolbu għall-Knisja biex il-Knisja jkollha l-istess loġika li għandu Alla. Nitolbu għall-Papa tagħna Franċesko, nitolbu għall-Isqof tagħna Anton, għall-missjonarji, għall-presbiteri u dawk kollha li jaqdu lil Mulej fil-poplu tiegħu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha. Daħħalhom Mulej fid-dija tad-dawl tiegħek, fis-saltna tiegħek. U ħenna lina u għamel li aħna wkoll ikonna dan il-wirt dil-ħajja l-ġdida mal-Verġini Marija, mal-Apostli, mal-Martri, mal-Qaddisin, ma dawk kollha li daħlu fil-loġika tal-Vanġelu, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Forsi l-isbaħ ħaġa li nistgħu naraw huma nies li għandhom il-libertà tal-qalb, li ma jżommux f'qalbhom, li mhux kollox huwa tpartit. Meta naraw nies bħal dawn ikun nistgħu ngħidu li hawn l-insara bħal ma għandna llum fil-parabola. Nduru lejn il-Mulej li lilna ma jsejħinniex għaddejja, imma lilna jsejħinna ulied. Nitolbuh it-talba ta' dawk li huma uliedu. Missierna li inti f'ismew bik, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, il-kull titint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. Ma daħanniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Missier eħlisna minn kull deni, speċjalment mid-dnub tal-ejra, li ma jkonniex il-possibilità li nifirħu bil-ġid tal-oħrajn, li nqablu kollox magħna. Għatina fit-tjiba u l-imħabba il-paċi fi qlubna, fil-familji tagħna u fid-dinja. Ħankunu ħilsa mid-dnub, ħankunu mħarsa mill-inkwiet. Aħna li llum nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Dak li qed l-Apostli llum tgħidu lilna, inħallilkom il-paċi, nagħtikom is-sliem, tħares lejn dnubietna. Imma lejn il-fidi li għandha l-Knisja u għatina sliem u laqda li trid fina, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf ta' Alla. Li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Futi danu l-Mulej Ġesu li llum jorina il-loġika u l-wiċċ ta' Alla li hu differenti mill-li nimmaġinaw. Danu l-ħaruf ta' Alla li ma jħallas nies kont dnubietna, li jneħħi d-dnub tad-dinja, ħenjin dak kollha mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, għid kelma waħda u ruħi tkun il-fejra.
qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq bis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena li naqgħod miegħek, ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex bħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Il-mulej jgħid min jimxi warajja ma jimxix fid-dlam imma jkollu d-dawl tal-ħajja. Nitolbu. Irċevejna mulej l-ikel is-sagrament tal-ħajja ta' dejjem. Nitolbuk biex bis-saħħa tal-kelma u l-ikel li tatina aħna nkomplu nikbru fil-misteru ta' Kristu li jurina lill-missier biex aħna wkoll insiru nixbħu lil dak li tiegħu aħna wlied bi Kristu sidna. Avviżajr inħeġġu lil kull minnu b'saħħtu biex għada l-ħadd 24 ta' Settembru imur jagħti d-demm li hemm ħafna bżonna lih bejn it-8 u s-sija il-berġa tax-Xewkija min ħajmur jieħu l-karta tal-identità. Il-mulej magħkom. Ħatinżel fuqna l-barka ta' Alla li jħobbna
il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Immorru ħutu ngħixu fil-paċi ta' Kristu.